jiena Papas Martin Zammit, il-kappillan ta' knisja tal-parroċċa Griga Kattolika ta' Malta, jiena mill-Belt, raġel miż-żewweġ, b'żewġ titfal, nannu tliet nepotijiet, nallem l-arbi l-università, nallem l-arbi u l-isna semin. Meta ngħidu Grieg Kattoliku, tajb niftakru fil-qosor ħafna illi l-dinja Kattolika mhix magħmula biss mill-Roman Catholics, mill-Knisja Latina Rumana Kattolika. Il-Kattoliċi huma wkoll minoranza żgħira qisu xi 18 miljun ruħ minn aktar minn biljun Kattoliku Ruman Latin. U dawn 18 miljun ruħ huma Kattoliċi faqda sħiħa ma' Ruma. Li minkejlu ma' Kattoliċi żammew it-tradizzjonijiet orientali ta' pajjiżhom. Allura meta tara da kollu, hawnhekk tifhem li l-Knisja Kattolika hija veru Knisja Universali. Daw l-insara orientali bażikament għandhom ħames riti. L-ikbar rit huwa r-rit Biżantin, u aħna f'din il-Knisja insegwu r-rit Biżantin, Biżantin Grieg. Biex intikom eżempju, pereżempju t-tieġ, aħna t-tieġ, ma nagħmlux quddiesa, jiġifieri t-tieġ ma jsirx fis-sfond ta' quddiesa bħal ma jsir fil-tnejjes Latini. Allura forsi kemm jista' jkun ir-rit ta' żwieġ 10 minuti b'kollox naħseb anke inqas. Li aħna u hekk huwa il-funzjoni hija funzjoni tas-sagrament biss li ddum sejra qisu tliet kwarti. Talb, salmi, kollox bibliku, ġifiri ħafna referenzi bibliċi dwar iż-żwieġ. Tifhem, għall-okkażjoni, l-istess il-Mamudija, aħna hawnhekk bħala parroċċa, aħna ħaġa waħda ġifiri fil-Arċidjoċesi Maltija u l-Arċisqof ta' Malta huwa l-ordinarju. Ta' minn żgħir kont naddi quddimaw u nara li hawn xi ħaġa differenti mit-tnejsa u kienet tiġbidni ħafna ħafna ħafna. Għamilt bħal subien oħrajn tal-Belt, mort l-Azzjoni Kattolika sal-aħħar sakemm sajt indum, abbati sal-aħħar sakemm sajt indum, imma dejjem qalbi kienet hawn. Meta mbagħad bdejt ninnamra wassalna biex niżżewġu, l-arusa t-tela aħna hawnhekk niżżewġu, qablet miegħi. Allura meta jien rrid paspeċi nipprova li jena nappartieni għalaw, l-istorja personali tiegħi kienet turi li veru fuq medda ta' 50 sena għalkemm kont parti integrali mill-ħajja ta' Żagħżugħ f'pajjiż Kattoliku, ma iktar ma bdejt għaddi żmien, iktar bdejt li mbagħad ma' żmien tlab li nqalep ir-rit u dik hija formalità. Formalità li japprova l-Arċisqof lokali, ovvjament ħsibta mhux ma ħsibtiex jiġifieri għax tibda tgħid issa. U hawnhekk fejn jidħol l-Ispirtu Santu illi jiena f'ħajti prattikament immissa b'idejja nsib l-Ispirtu Santu f'da ngħidu nuża kelma fil-gazz mhux tiegħi ta' fil-gazz imma li kelli nibqa' dej. L-Ispirtu Santu huwa l-batterija. L-Ispirtu Santu huwa importa, l-Ispirtu Santu dejjem nittraskuraw aħna. U għalhekk qiegħed fil-preżenti, għalhekk bagħtu alla l-imbierek, huwa preżenti ħafna fil-mument li inti tkun daqshekk tajt qalbi minn kollox l-iktar nies li fdajt fihom diżappuntawni. Fil-mument li tħoss imma insomm hemm daqsxejn tagħhom oħra ta'. U tipprova mbagħad issib li fil-fatt int kont żbaljat u ħadd ieħor kellu raġun. Dak kollu l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu janima kollox, iċċaqlaq kollox. L-Ispirtu Santu jtina don tas sabar. Għalhekk qed jgħidna biex isimgħu ilda, oqgħod isimgħu li tisma' ma kontx nobsor illi n-nies iridu biss widna. Qas iridu ħalq kważi. Għalhekk għandna żewġ widnejn u ħalq wieħed. Stonomat Patros, ketu ju. Ketu għajju pnevmatus, amin. Vasile Voranie, paraklite, to pnevmatis alifias, o panda xuparon, keta panda pleron, o fisavros ton agathon, ke zoiz xorigos, elfe, ke skinos on enimin, ke kafaris on imas sapupasis kilidos, ke soson agathe tas psichas imon.